Nilqakom għal-podcast ieħor tas-Satar Temi Kbar għaż-żgħar. U llum miegħi għandi 4 studenti ġodda li ġejjin mill-iskola primarja ta' Ħażabbar li Kulleġġ Santa Margherita. U llum ħankun qed nitkellmu dwar it-teknoloġija. Jiena jisimni Kristi Bonnici mill-Kulleġġ Santa Margherita. Jien jisimni Ġowli Sammit. Jiena Mar. Jien jisimni Jack immur l-iskola ta' Ħażabbar. Il-suġġett favorit tiegħi tal-iskola huwa il-matematika. Is-suġġett favorit tiegħi huwa l-Mezz. Il-suġġett favorit tiegħi huwa l-Ingliż. Is-suġġett favorit tiegħi huwa l-Matematika. U l-passatemp favorit tiegħi huwa li nilgħab moħħti. U nħobb naqra. Inħobb inkanta u nisfen u nikteb. Nħobb nilgħab il-ħedma u nħobb niġri fil-bit ma' ħbib tiegħi. U nħobb ħafna l-arti u l-mużika. Jgħataw biex nitkellem dwar it-teknoloġija. Jiena ġejt hawnhekk illum biex nitkellem fuq it-teknoloġija. U ġejt fuq dan il-podcast għax inħobb ħafna t-teknoloġija u nifhem ħafna fiha. Ġejtaw fuq suġġett ieħor favorit tiegħi it-teknoloġija. Xi tfisser propja il-kelma teknoloġija? X'taħsbu? Xi tfisser kelma teknoloġija? Isa l-affarijiet li nażaw illum il-ġurnata. Illum il-ġurnata hekk issa l-aħħar sentejn 3-4. Kemm? Iktar? 4 snin? 4 snin? X'taħsbu intom? Hija xi ħaġa li ħoloq il-bniedem li dejjem qed tevalwa u bħal nistgħu nużawha għal ħafna ġid u fl-istess ħin għandha ftit noqqasijiet ukoll. Imma eżempju ta' mod kif nistgħu nużaw it-teknoloġija tajjeb nagħmlu xi riċerka dwar xi ħaġa li rridu nkunu nafu. All right, proset. Affarijiet, it-teknoloġija oġġetti li jagħmlu ħajjitni iktar faċli. Yes. Il-verità veru, teknoloġija hija oġġetti li jagħmlulna l-ħajja aktar faċli. Inti kont ħatejt xi ħaġa? Il-teknoloġija bħalma qal Jack tagħmel ħajja ħafna iktar faċli u tsibuha tajba l-iskola meta jkollna bżonna. Eżattament. U mettilkomx, skużawni, mettilkomx lil min għandna magħna għax għandna lil Mark u Jack, lil Jack, lil Ġowli u lil Kristi. Daw it-tnejn għal forsi min isegwi is-Satar sewwa fuq Satar FM kienu ħadu sehem fil-kompetizzjoni, fil-quiz, u x'veru, u tlajtu fil-finali intom, wasaltu fil-finali. Għal-ftit, jaħasra, għal-ftit. Ma marru tajjeb ħafna. Mela, it-teknoloġija, kwa ma qasem minna tajjeb Jack, hija meta aħna nużaw dak l-arfien, in-knowledge, sewwa li nkunu ksibna biex noħolqu oġġetti jew għodot, tools jew tagħmir, ġifieri equipment differenti biex jagħmlilna l-ħajja iktar faċli. Fil-verità, it-teknoloġija hija sempliċement mobiles, laptops, internet. Le mhux bil-fors. X'hawn iktar minn teknoloġija forsi iktar antika. Xorta teknoloġija għal dak iż-żmien kienet xi ħaġa ġdida pereżempju, xi xemm li huwa teknoloġija. Tal-ħjata. Per eżempju, magna tal-ħjata nagħmlu mod tgħidu li la teżisti qabel qas bid-dawl makina bl-elettriku tafu biex kienet taħdem il-magna tal-ħjata. Bil-pedali. Ekku mekkaniżmu bil-pedali ġifier qasda. Imma xorta jekk kienet teknoloġija, għax dak iż-żmien flok toqgħod tħid bidejk kienet tgħinek tiffaċilitalek il-ħajja x'iktar pereżempju. Il-ferrovija, eżatt, laqgħu wkoll għas kienet taħdem ġil bil-faħam u hekk imma wkoll huwa mezz avvanzat ta' trasport, ħdej qabel kienu jużaw iż-żiemel pereżempju, u x'veru, x'iktar. Ir-rota. Mela, inti qed ir-rota wkoll l-istess flok bil-mixi, inti semmejt? Il-forn, tafu x'kien hawn qabel il-forn, x'kienu jużaw? Kienu jużaw mezzi differenti, kienu kollhom pereżempju jużaw pereżempju qabdu n-nar, sewwa, u fuq u jpoġġu l-oġġett il-borom jew eċetera li kienu jsajru fihom, ġifier qas forn ma kien jeżisti forn fil-verità, u x'veru. Fiex tħossu li t-teknoloġija
għamlet il-ħajja iktar faċli. Fil-Google Maps. Google speċifiku fil-Google Maps. Għalix? Google Maps. Għax emmin ċans li tintilef. Għan tintilef ħafna inti kiku. Iwa. Mela bħali għandi orientazzjoni. Dizastru. Eżempju, ma jkollok xabti t-sajja, taqbad il-mobile t-ordna li kien. Għawnek sibna naqra veru. Mela wahda faċ veru ta' jina nuża Google Maps u jekk jaddini minn ġo xaħajt naddi, daqsek nimxi miegħu jieda. Għax xejn, nabda irrid noqdu attenti, ma ġili jaddik minn ġo xi one way, dik irrid noqdu attenti. Unti semmejt li nordnaw li kell dik veru nsibuha tajba. Ma rridux nagħmluha spiss, ovvjament għan jiġi iktar għoli u tu meta sajjar id-dar naqra iktar aħjar, iktar bnin li kell. Imma hija teknoloġija li għanitna wkoll u ħaffitilna l-ħajja. X'iktar x'hawn teknoloġija għanitna l-ħajja faċli. Skola. Fl-iskola bħal xi xem. Per eżempju, jekk kollok xi diffikultà jew kollok titfittex xi ħaġa tal-iskola, jekk xi ċerka tista' tuża it-tablet tal-iskola jew il-laptop. Proset għal-riċerka, qabel x'konna nagħmlu biex insibu riċerka, taf x'konna jagħmlu? Kienu mhux konna. Tmur issaqsi lil xi nies. Jew issaqsi lin-nies eżatt li iktar jifmu, x'iktar konna nagħmlu. Jaqraw mill-kodba. Kodba, diki. Konna morru fil-librarija, per eżempju, u nfittxu, eżempju, l-encyclopedia, mux żgur encyclopedia għazadhom jeżistu kważi, dizzjonarju biex tara kif tikteb kelma, mux tikteba Google u jirranġajilek, jew bl-autokorrekt, għazem għal fej tikteba kważi Google. Xiktar. Fil-homework forsi xi composition taqbad tuża ChatGPT. Ma, di ħanaqtawa, ma, ħatoqtola t-teacher. Mela, dot tenti fuq għadik, Le, għax, tonċ nużaħħa taġi li ma mux ta' spiss. Forsi, ara, dot tenti kif nużawa, forsi issib xi idejat, un battimxi minn hemm, jittik ftit prompts ngħidulhom, dik okej. Jew ittik xi ħaġa forsi xi ħaġa li inti fil-verità toħodlok ħafna ħin biex tagħmilha u hemmhekk toħodlok ftit inqas. Ġifieri nistgħu nużaw daw l-għodot biex iħaffunna ftit il-ħin. Imma jekk ta' tagħmel composition kompletament hekk ħadd titlef il-kreattività, mhux ħajkun l-idejat tiegħek, mhux ħadd turi kapaċità, ma ħadd titgħallem kważi xejn. Ġifieri irnoqgħdu attenti għal xiex nużaw. Ovvjament il-prompt infittx. Il-prompt iva dik tajbin, mela għaliex le tieħu ftit idejat minn hemmhekk u jgħinuk. Hija xi ħaġa normali u x'hekk. Xi quiz forsi jkun fuq xi laptop jew hekk ikun hemm quiz fuq il-lezzjoni tal-iskola. Proset, pereżempju qabel kon ngħid eżempju l-ommi staqsejni jiena, ma staqsejni ftit tal-prova tal-hemm issa faċli ssib quizzits li jgħinu dak jgħinu ħafna l-edukazzjoni, iva dak huma għodot li vera qed jgħinu għall-edukazzjoni. X'iktar? It-telefons. Telefons. Qabel kienu jużaw itri jew ikollhom imorru jgħidu speċi mur għandak li kun biex jgħidlu issa sempliċitament tafas il-number fuq il-mobile. Eżatt. U titkellem. Jerġissa mobile, qabel kellhom it-telefons biss, li tkun bil-forsi id-dar u l-persuna l-oħra tkun id-dar ukoll biex taqbada issa-llum li jessa mobile tkun fejn tkun taqbada. X'taħsbu taqkom dan il-ħaġa? Ħafna. Taħsbu li għandha effetti negattivi imma. Iwa. Bħal xiex pereżempju hekk għaliex. Li tispiċċa minflok tmur titkellem dirett il-ħin kollu ċempel iktar fis-sens tispiċċa iktar ma tagħtix daqshekk Importanza li tara dak li jkun. U hija importanti li tara dak li jkun għaliex l-iktar. Għaliex l-importanti li persuna tiltaqa' magħha mhux sempliċement dejjem just call jew chat. Biex toħorġu forsi barra u tilabu pereżempju xi ħaġa. Għannet toħroġ barra tara ambjent differenti, eżatt. U inti meta tkellem persuna u qed tara, flok ġast qed tismagħha biss. Xemm iktar li inti tifhem iktar xi trid tfisser verġi l-intonation tagħna meta nismawha biss hija mod, mentri meta narawha, ġi daqs tinduna persuna qed titbissem waqt li tgħidilek. Hux veru, tu qed tgħidilek biċ-ċajt u inti ma tindunax. Aħseb wara fuq ċett iktar u iktar. Iktar, għazim għar nisimaw il-vuċi. Proset. Enitna u koll, inti semmejt l-ikel. Sewa, enitna u koll fejtħol it-tindif. Per eżempju, fiex enitna fit-tindif. Ir-robots li jaħslu l-art. Ir-robots da kien birek minħoloq daw ir-robots.
imbusu minnaw, ndak tiħbewsa minnaw, għax vera mbirek, fiex iktar. Dishwashers. Id-dishwasher, iħor dak, iħor, bew soħrak, għal minħol id-dishwashers. Xiktar. Għand iktar. Il-vacuum cleaners, per eżempju, u kol. Mux ver, bżomma robot aħjar minnu, għax kemm l-wahdu. Mora, nerġaw l-ura, meċ tafi, avvanzajn iktar mill-vacuum cleaners. Għavoja robot tijaj, għot jitħol kullim kien, ġifiri jitlef il-boxla. Il-washing machines. Il-washing machines, u zgur, u l-lum anka bit-timers, għalli t-pjanun kollox kif iridu huma, u xiktar barra Id-dryers, kien tifranka him il-nuqot un-waxħal un-dendel un-battinsjon barra ta' mill-lak ix-xita jirġaw jixxarbulek. Ek f'sija, lesti, xawu baj, ux veru, xiktar, affarijiet oħra. Qabel x'ma kellhomx pereżempju ilu ħafna x'issilhom jeżistu. Karozzi. Rajdi tissemmi karozzi, u żgur, karozzi avvanz kbir. U l-maw karozzi suqu. Waħedhom. Waħedhom, x'tasbu dwarhom dawk. Huma naqa' perikolużi. Eħe. Għax jekk Alla ħares qatt is-sensor jew dak li jużaw ma jaħdimx, jistgħu jġibu il-ħajja tan-nies Fil-periklu. friskju. Veru, veru, inti t-teknoloġija, hija teknoloġija ma tistax tafda 100% fiha, għax żbalji jistgħu jiġru, tani ma jiġru l-nies ukoll, ta' imma ngħidu li għalmenu inti għandek ftit iktar kontroll tiegħek innifsek milli tat-teknoloġija, għax veru. Tafdawh kieku driverless taxi eżempju. Skont. Skont. Ġifieri skont. Jekk ikunx Malti. Le driverless taxi, ġifieri taxi mingħajr driver. Le ma nibda. Waħda, le tibża. Għax jista' jkun jekk forsi jaħbad tista' tweġġa u jisu m'hemmx il-xaħat li tista' jisu tgħid daħabat. M'hemmx il-bidek. Alright, iżek m'għandekx persuna fuq minn daqshekk trid twaħħalilu jew int tortijak batek m'għandix minn twaħħal. Imma hija vera, huma daqsxejn iktar riskjużi, t-teknoloġija hija iktar riskjuża hux. Taf daw pereżempju robot teacher għalliema robot. Le. Skont. Għax ovvjament it-teknoloġija pal Google in-nies kreawa, ġifri mill-intelligenza tan-nies. Jekk jgħidlek xi ħaġa falsa tipo qed jgħallimilek ħażin. Ma tista' jkun it-teacher tal-maħżin ukoll. U fl-istess ħin tajjeb għax għandek dik l-informazzjoni kollha miġbura f'mekkaniżmu wieħed. Veru. Il-verità teacher ma tkunx taf kollox, mentri dak kważi jaf kollox. Ux vera. Imma mbagħad jien naħseb li le għax tista' tkun f'nofs lezzjoni u tiqaplu l-betri. U anka teachers ta' tiqfilhom il-betri biex ngħidilkom kollox. Imma vera għandek raġun jew ikollu xi glitch jew xi ħaġa. Veru. Again, anka teachers ġieli glitch. Imma vera, hemm daw jkun hemm Jew jaħbad mad-desk. Jew xi desk, veru. Jaqbad ix-xortja. Ma t-xorti, jisparkja. Veru, ma hemm it-tajjeb u l-ħażin tagħhom, imma xem żgur nuqqas li xem li daw ir-robots pereżempju, żgur vera diffiċli mhux ħanidu żgur, imma vera diffiċli jirreplikaw. Mħabba. X'inhi? Li juru mħabba lej it-tfal. Eżatt, ċertu intimità nsejħula li persuna tista' tagħtik, ċertu emozzjoni. U li jkunu iktar hekk fad biex il-lezzjoni tkunu iktar fad. Fan, eżatt, forsi jkun hemm robot li qed jiċċajta wkoll. Imma le differenti, pereżempju, ir-robot diffiċli jidentifika inti pereżempju kif qed tirreaġixxi għal dak li qed jgħidlek. Jekk inti eżempju teacher forsi għajtet miegħek għal xi ħaġa, imma inti urejta li ġenwinament kien żball, pereżempju, l-għallima ħadd induna l-għallima umana, imma r-robot ħajinduna daqsxejn iktar diffiċli, mhux veru li jaqra l-emozzjonijiet tiegħek. Ċertu jekk rak imdejqa, l-għallima ratek imdejjaq, forsi għadix issaqsik x'għandek, ir-robot rak imdejjaq. La, għalli jagħmel il-lezzjoni. La, jagħmel lezzjoni, ġifieri robot huwa robot. Ġifieri veri dik l-emozzjoni ħannitilfuha. Timmaġinaw pereżempju xi surgeon robot
Tjemmillek operazzjoni. Tal-Richard ma nafdaħx. Le, Le, ma naftax. Le, għaliex, kun jaf kollox. Imma mbagħad għax isna pal-menna tal-alliem, jekk mbagħad jaqbad x'ismu jinħara eżempju jaqbad xi Talek xivina boħra. Jinħara. Ma t-xorti għalek, għot li juperak. Veru, hemm affarijiet li daqxejn diffiċli li vera, ma lem għadna naslu, hemm ċans li lem naslu. Kif tasbu per eżempju t-teknoloġija affettwat is-saħħa tagħna? Bil kunaw per eżempju juqot jilab ħafna lob u ma jagħmilx affarijiet bażiċi li għandu bżonn jagħmel. Oh, all right, mela, mux kif kontet naħseb jiena, imma għajan kalmu fuq dik. Li inti per eżempju teknoloġi bħal affarijiet internet, mobile, eccetera, qed jaħlunna ħafna ħin. mill-ħin tagħna. U qed nispiċċaw affarijiet li huma bażiċi qasbiż ġieli nagħmluha. Ġieli, nifiri hemm studju, nies jinsew jinħasslu, jinsew jieklu, jinsew jew aktar milli jinsew ma jorqdux. Per eżempju għax jibqgħu jilabu. Jaqlbu l-ġurnata. Jibdlu eżatt, il-ġurnata titħarbad. Taf kemm hemm ġieli anke studenti jaslu għajjenin, ikunu għajjenin għall-iskola, għax sempliċement ikunu għamlu lejl jilabu. PlayStation jew hekk. Ħafna jkun tkun għalli ma kon esperjenza. Konna jgħidu inti orrajt għandi ġralek xi ħaġa, fil xirqat fis-satejja u fit-tlieta ta' filgħodu, fis-satejja u tlieta għax qatt nilab. Sewwa, bħadġejt l-iskola, u għajjummet ma tafx neġi. Ġivi dik vera diffiċi. Per eżempju, tafu x'inhi l-problema li tara l-screen qabel torqod? Spetta ma torqoċ komdu. Għaliex tafu? Il-ġisem, il-moħ, jibda jgħidlek eżatt, speċi għatfadal, għadek għaddej, you're still going. Proset, veru, Ħabba veru. kullu tal-iskex kunu bright u l-ura jibdejt baladu għadzu kif jizbaħ għaddu l-kwiri. Proset, brava fil-verità, infatti hemm anke studji li juru li inti meta tuża l-screen, orajt l hemm night mode ukoll li tgħinek ftit, imma still moħħok ikun qed jaħdem ħafna iktar milli suppost. Diffiċli tirrilassa meta għandek xi ħaġa daqshekk vasta fidejk. Immaġna jgħat social media per eżempju qed qalleb. Mela f'temp ta' minuta rajt ma nafx kemm il-persuna differenti, ma nafx kemm il-action relazzjoni differenti. Ara di x'qed tagħmel, ara dak, ara da. Kliem, diskors, koll. Tant qed nitfa' informazzjoni balla informazzjoni f'salt f'moħħna li l-moħħ qed nħadmu wisq. Too much qabel ma tiġi biex torqod. Mhux veru. Treadmill. Speċ la jekk ħadd mur tiġri, mhux pereżempju tiġri ftit u mbagħad tgħid ħani qaf niġri mur lura xi hemm ċans li ma nasalx id-dar. Treadmill tkun id-dar u tista' tiġri kemm trid. Qed tissem minn avvanz fit-teknoloġija li għamilna li huwa tajjeb, veru, però treadmill taf x'hemm qed titlef ħafna mill-arja ta' barra. Ux, li tmur tiġri natura u hekk, inalija dik ma tibdilha ma' xejn u tbiddel l-ambjent. Ux veru. Pero kif tajt inti, tejn għal min forsi, speċi tkun għadek tibda, ma tkunx taf kemm inti kapaċi twassal. Tagħmel ġilja flok tajja tgħid il-laħossa kif ħamur id-dar. Hekk almenu tkun iktar in kontroll, ux veru. Kontu taf persi inti semmejt anka li tellef, xaħat ma f'min semmajt tellef, eżempju l-irqati jew hekk. Fil-verità, eżempju, kien hemm studju li 67% tal-adolescenti jitilfu l-irqat minħabba l-użu tat-teknoloġija. Tard bil-lejl, ġifieri. Daw, it was study ġifieri kien studjaw illi daw it-tfal literalment minħabba l-użu tat-teknoloġija ma raqdux sew, mhux sempliċement għax baqgħu jilagħbu jew hekk, imma anke l-irqat tagħhom ma kienx tafu li hawn eżempju anke l-smartwatches jgħidu l kemm irqat tajjeb, skont kemm tkun ħabtet qalbek iqom ċiċċaqlaq ħafna. Ġieli esperjenza jtu għandkom xi smartwatch? Le, għandha emmu, rajt. Torqod bih, jgħidlek kif torqod hekk sleeping patterns, torqod tajjeb. Tajjeb torqod tajjeb. Tara mobile qabel torqod? Ftit, ma qed nipprova naqra. Tipprova taqra minn flok da, veru. Fejn taraw it-teknoloġija
tmur hekk, kif kien timmaġinaw 20 sena oħra, per eżempju. Karozzi jtiru. Karozzi, tiru, ekkonna nejdu kol għal dażmin, Tu kienu jgħidu sebbi 2025 jew 2030 bil-karozzi jtiru, s-sanni ma rajtum ġdiru, ma insomma. Imma jena maġġana 20 years oħra. Hemm ċans, karozzi jtiru. Għanna bżonnom karozzi jtiru għaw Malta. Mux da Fis-sens, għanna bżonnom imma fl-istess. Għanna bżonnom karozzi jtiru, sa? Trafik li neħel fiħ. Kiku tkun aħjarx, ikkuna min ikun fis-sema u min ikun fuq l-art. U ma kena min qas traffiku. Min ikun fil-qamar. Li għanna bżonnom għaw Malta karozzi jtiru. Għanna bżonnom, isma minni, jekk għaw xaħat minnkom ikompli fit-teknoloġija jaħdmu fuqha, please. Alright, please. On it. Xiktar fej tarawek. Karozzi jimxu waħidhom. Dik diġa edha? Diġa, u ħafna, mela, Tesla per eżempju. Jiġu kollha. Jiġu karti kollha. Iktar affordabli. Imenti għat li ma tafdomx. Imma per eżempju, tgħidlek per eżempju, minħabba bajt murħal ormi. Jew tkun fis-sit għalmenu, dak nafda. Jina nkun fis-sit, xort qed nara, imma mbagħad jekk nara kemm xi ħaġa ħażina nista' nieħu kontrolli. Ija. Dik diġà kważi qiegħda ta' aw pereżempju u karozzi mhux daqshekk moderni, il-cruise control. Ġifieri tieħ l-ammont il-speed kemm tridu u m'hemmx għalfejn issu just steering iwa. Ma tifranka l-gass. Malta ma nistgħux nużawha. Għax Malta malli tilħaq is-70 terġa' tniżilha. Imma barra minn Malta tintuża. Xiktar fejn taraw 20 sena oħra. Siġijiet li ma li tpoġġi jieħdok fejn trid int. Siġġun ma li tpoġġi jieħdok fejn trid int. Fejn biżibek tużaħda s-siġġu? Minflok karozza eżempju. Imbirek il-asse. Siġġu li jieħdok fejn trid inti. Xjon ozna. Għal-parsa, għal-naqra nitċipjaw saqajna mxu għahedhom. Anka d-dar bis-siġġu jkollok, per eżempju, tippassiġġja mill-kurutur. Tiqpa bil-qeda. Viva l-obezita, għan nittegiljawa. Xiktar. Kollok l-option full mobile. Tażil xandek bżon ta' fasbuttuna u jemlek li trid. Jiena taf xi ġobni kieku robot li mhux robot iż-żaġwi li naddaf lid-dar. Kollox imma ġifieri għamil it-tfarfir, naddaf il-bathrooms, l-art, kollox. Il-misset taqbel magħna ġifieri. U x'taħsbu minnu, U x'tajjeb jew? Tajjeb kieku. Sew. Dak, fuq dak aħdmu kol. Dak parti l-karozzi li jtiru, xiktar fej taraw 20 sena oħra. Tkun għad ngħid xi ħaġa biex tiekol u minflok jiġu n-nies biex jiservuk. Idoq il-qampina drone u tiftaħlu jiġu. Fimni jasal iktar malajr żgur, bid-drone, veru. Xiktar, da drones nistgħu nagħmlu ħafna bihom, drones nistgħu nagħmlu ħafna bihom, anke affarijiet packages u hekk wasluhom. Nien naħseb dik qiegħda fil-viċin però. Ma nasibx li 20 sena oħra, jekk ftit snin oħra ħanużawha. X'iktar fejn Jidejt li fil-fabriki l-kbar ma jkunx hemm nies jaħdmu jkun hemm robots biss. Robots biss. U b'dirrata li qed issemmu intom in-nies ma nafx ħaqdu nagħmlu. Ħlef induru fuq is-siġġijiet li jimxu waħedhom. U ntejru bil-karozzi. Għax veru dżejrin hekk, veru, Ma tibżaw li jiġu jisom replaced in-nies. Iwa. ċerta. Jekk ma jaħdmux li ikun hemm ħafna robots, minn fejn ħajġibu l-flus biex jixtru l-affarijiet. Asa jifdal bżonna, dosejrinek. Kull ma jifdal bżonn n-nies li joħolqu daw ir-robots. U laqqas li joħorġu bl-idea għax illum xorta l-fabrika kollox mekkaniżmu. Li jieħdu ħsibna għal-mekkaniżmu hekk biss kollha ħaniġu. Ir-robot kieku tajjeb. Ikollok robot mur id-dar, int tiqpa d-dar u tibatu x-xogħol u taqla l-paga minn hemm. Daqse jina li waqfu l-podcast taw, u nal-qubdi, għax għalija, daqsek, laħjar wieħed, laħjar soluzzjoni dik. U daqsek, x'totta minn id-dar? Jew is-sajjar u biex mhux meta tiġi mix-xogħol ħafna ġen biex tlest. Allora mur inti x-xogħol u ħalli r-robot isajjar.
Le. Tarlaqa television. Forsi, ix-xogħol ma tantx nagħmlu tajjeb u ma jagħtini xejn paga robot. Skur sewa l-xogħol. Għadba t-robot taqla l-paga inti. Eżatt. Jek ikun tijak, fair enough. Kun klon. Kun xajtu. Tkun xajtu, inti mux taqba jisir il-xol. Għavela. Ekku. Għantikom naqra xenarji, sewa. Li kieku kellek taddi liġi biex niproteġu l-adolescenti mill-użu esagerat ta' internet, video games, etc. X'liġi taddi? Kiku dabel fuq il-PlayStation u l-op dabel għal-tfal iżar beda xarxti dabel forsi nofsija screen time. Alright, tikkontrolla l-screen time. Diġa jeżistu, inti għandek il-parental control, il-mobile per eżempju, tistax tużaħal iktar minn 1 hour kull jum, wara 1 hour jillokja. Pero mbagġili jirġaw jiftħu. Għajjajt niteqret, għan jirġaw jiftħulek. Pero ikun hemm liġi li bil-fors. Għazek, nkant tkun tiksar il-liġi. Xektar, x-liġi? Mux ħafna esaġerazzjoni fuqhom, per eżempju, mux per eżempju tkun qed tilab mbagħad ommok jew missiera kif qabduk tmur tixtri tissupervja x'tri tkompli hekk. Imma l-liġi kif ħadd ikkontrolla dil-ħaġa, x'liġi ħajkun hemm? Dil tkun liġi ġifiek tagħmelek ma tagħmilix. Eżempju, ma tmurx l-iskola, tħed tikser il-liġi, ma di xini, il-liġi la tamen inti. Jekk ma tmurx taqdi l-ġenituri, tkisser il-liġi ju. Tajba di, jekk ma tabdix, ma kif ħajkunu jafu, jekk tmur t-rapporta, it-tifel ma bdinix. Alright, polizija, ejja għalek. Tajba l-ġenituri. Nikot tħallas għal-parents net. Tajba l-ġenituri. Tajba di. Liġi li it-tfal jista' jkollhom tablet jew mobile sa ċertu żmien. Fis-sens, mhux sa ċertu żmien, irid ikollhom ċertu żmien, eżatt. Fehmtek, under 5, per eżempju, ma jistax ikollhom tablet jew mobile. Eżatt, jew anke naqra iktar. Jew eżatt, jew naqra iktar. All right. Inti, ngħidilna, Prim Ministru. X'liġi ħatgħaddi biex nikkontrollaw hekk l-adolescenti nipproteġuhom milli jiġu influenzati anke b'mod ħażin. Forsi nikkontrollaw b'xi mod x'jistgħu jaraw. Per eżempju, social media. Social media, qabel konna ngħidu per eżempju, qabel ma kienx hawn social media. U kien hawn ħafna darbi ħatara xi ħaġa television forsi. Sa television tista' tasal. Il-television kien hemm kontroll fuqu. Television kien hemm stazzjonijiet li pereżempju ma jistgħux jarawhom it-tfal, li literalment iddaħħal kod biex taraħ. Kien hemm programmi li kienu jixxandru tard ħafna bil-lejl biex it-tfal kunu raqdu, jew tlist ħafna minnhom kunu raqdu. Għandek iktar kontroll, jkun hemm eżempju 18+. Kieku tabel fuq Netflix hemm Kids Mode biex ikun hemm affarijiet. Kieku fuq social media tidħol Kids Mode biex tagħmel biex tbiddel mode għal tal-parents kun hemm code ħalli t-tfal żgur ma jkunux jistgħu jidħlu. Proset, dik hemm pereżempju YouTube, hemm ukoll YouTube Kids tista' ukoll, tagħmilha, eżatt. YouTube Kids. Ħalli kids biss, YouTube ma Kids. tistax tagħmel jew titfiċertu ads. YouTube li Kids tagħmilhom. għaddi. Eżatt. L-istess bil-code biex tbiddel Eżattament. U inti tajt social media jagħmluha wkoll. Proset, naħseb social media qatt m'hemmx, jew jekk tliet ma nafx biha jiena, però hija idea tajba ħafna, tikkontrolla daqsxejn x'qed jaraw. Għax illum sirna għandna aċċess għal kollox. U sfortunatament, meta tkun għadek żgħir, tħares lehom b'mod differenti minn meta tkun kbir. Jiena forsi kapaċi qed ngħidu aktar niġġeneralizzaw ta' xaw min forsi kapaċi iktar mill-kbar, però forsi jien nara xi ħaġa ngħid le dik fake jew le dik ħażina għalija nbiddilha. Imma forsi tkun għadek żgħir ma tirrealizzax. Plus tkun għadek żgħir tixrob iktar, tinfluwenza ruħek ħafna iktar. Hemm raġuni għalfejn ma nurux ċerti affarijiet lil min għadu żgħir. Mhux veru. Taqblu magħhom intom li ċerti affarijiet ma tarawhomx. Intom ġieli tirrabjaw għax tgħidu isma' jiena rid nara ma dik għalfejn 18+. Ġieli tirrabjaw għalija lejja tkun trid tarawha xorta. La, għax naf li hemm raġuni għala le. All right, ġifieri tifhem. Aha, Okay. nifhem li hemm raġuni. Tax dażbu intom. L-istess. L-istess. U x'inhi r-raġuni talikom fl-opinjoni tagħkom? Li sinjali kun hemm xi ħaġa li jew eżempju xi ħaġa li għamlu in-nies fil-video jew xi kliem ġieli. All right. U inti temmen li m'għandekx taraħ jew tisimgħu dak il-kliem? Iva. U għaliex taħseb hekk? Għax isek
kif qed int meta tkun żgħir isek tixrob iktar. Allura tibda tużaħ iktar matul. Proset, ekku, veru. Ħantikom xenarju ieħor sewwa. Li kieku kellek tmur lura fi żmien, imma tista' tieħu miegħek oġġett wieħed biss ta' teknoloġija moderna. U tmur lura fi żmien fl-antiki, 1930s jew 20s fejn ma kienaw kważi xejn daqshekk teknoloġiku, ġifieri. X'tieħu miegħek, x'inhi taħseb li l-iktar ħaġa li timpressjonhom, x'ħaġa li teżisti bħalissa diġà. Mobile, Tieħu mobile. b'infinite storage ħalli kun nistgħu koċċi tratti u nistgħu ħarċatti ma dawk id-dies u nagħmilhom fil-history. L-aħwa tajba, hawnhekk katam lilna naqra ta' dokumentarju wkoll. Proset. Bħal Kristi, imma mhux għar-ritratti, imma fej tħallas bil-mobile. Ma dak iż-żmien ma tistax tħallas bil-mobile, ma kellhomx il-machines, il-POS machines. Sax tħallas bil-mobile hemmhekk. Mur fin-1920s. X'tagħmel bil-mobile? Ma tieħux ritratti. No, tinfiċ l-affarijiet li ma nifhimx. Tqotturihom, pereżempju, l-affarijiet li hawn fil-futur. Għalli ma tal-ġol futur, meta jitil ġol futur, mbagħad ikun aktar familjari mal-affarijiet. Jew inkella tgħidhom x'ħajitla x'tella Super 5 il-ġimgħa l-oħra, ħalli meta jilħu jaslu f'dak iż-żmien. Jirbħu għajtuk xi ħaġa. Mela kieku. Jien kieku nġib modern kamera. Modern kamera. Tuħodha miegħek. Eżatt, biex nikkomparihom ma ta' dawk iż-żmien. Mbagħad ngħidulhom pereżempju din ħad tkun il-kamra tal-futur. All right. Inti? Kieku nħu computer miegħi biex inkun nista' nurihom eżempju ċertu apps li issa l-qudiem jibdew jużaw. All right. Ikunu iktar familjari magħhom. All right. Kieku pereżempju naħseb jiena jew toħdhom ir-robot ara kif jibqgħu imbelħin. Ir-robot jimxi waħdu. U l-ħaġa, li kieku kellek iżżomm oġġett wieħed biss teknoloġiku fid-dar. Issa nitkellem minn fridge sa forn sa mobile sa computer, PlayStation, anything. Immoġġett wieħed biss. Bejn ma jkollok xejn iktar teknoloġiku, tissajjar fuq l-ispiritiera. Il-tablet tiegħi għax il-għaddi bil-proċett u tax għaddi memorji. Biex għazzom u feħat jikol, feħ għazzom li kellu biex taħsel kif taħsel. Dorda l-affarijiet minn fuqa. Għanda raġu. U xwejjex kif taħsilhom? Dejk, t-torokkom. Dixi waħda maħt minn online, minn barra. Għabit li soluzzjoni għal kollox. Inti? L-istess ukoll tablet. Sa mhux hekk is-senitna tibdel daqshekk, ma tistax tordna mit-tablet. Ma tistax, m'għandekx internet. X'għażhom. X'inhu aktar ħaġa importanti għalik fid-dar? Jew aktar ħaġa li tuża fid-dar? Fejn tidħol teknoloġija. Il-fridge, per eżempju, naħseb importanti ħafna. Il-fridge waħedha mill-iktar invenzjonijiet importanti li qatt ħarġu, mhux veru. Qabel kienu kif kienu jżommu eżempju l-laħam. Kienu jgażruh fil-gazzetti, apparently. Jitfaħ taħt is-sodda u f'xi Niftakar bix-xibka. Kienu xismu? Xibka? Tat-toqob. Mhux toqob. Xibka minna n-nefiz għandha toqob. Hekk tiġi. Jina kien jgħidu li kien jagħmluh fil-gazzetti u jagħmluh x'imkien fil-kesħax biex imkien l-isfrek. Ma nafx. Fridge u kol, għax minajr tablets u ekku mobiles, tista tgħix imma minajr kellu xorb. Imma ħatordna. Ma jkollokx internet. Għax ħaġa waħda tista' żommu. Tista' ċempel biex iġibulek li kien. Il-tablet bis-sim card, Tordna l-Wi-Fi. Tkun taf il-numru. Tordna l-Wi-Fi. Tkun taf in-nuqqas sambat forsi nafuh in-numru. Inti Mark. Barra l-fridge forsi id-dawl. Istenna hija. Issa waħda jew l-oħra u. Id-dawl ġifieri dawl light jew elettriku. Fis-sens, id-dawl l-elettriku. L-elettriku, ġifiri, kollok elettriku in ġenerali. Jena assumu fimni li elettriku jkollok. Tajjeb, għax biex kollok il-fridge bil-forsi kollok elettriku. Jena assumu li elettriku għandek, sewa, saħħaġa oħra teknoloġika l-żom.
Dik kiku jkollok lila biss. ċinni priorità għalik. Tuża ħafna. Il-friġġu, speċi Il-friġġu wkoll. minajra fejn titfaw il-laħam. Trid toqgħod tagħmel l-istess Tagħmel l-istess. ħaġa tgeżwer u titfa'. U hemm iktar ċans li jmurlek malaj. Jien nammetti, per eżempju, television jiena jirbaħni naqra. Television nħobbu, ġifieri naħseb. Naħseb ikolli nażel naqra television għax nħobbu. Però jien nixtieq li nilqamija issa lil Brian Kirkhope, ħalli kellimna ftit, ħanaraw jekk kedna xi ċuċata, forsi jtina xi ċamata, jew jekk kedna xi ħaġa bis-sens, forsi jidilna proset. U issanna manna l-Brian Kirkhope, l-uffiċjal edukattiv tal-istudji soċjali. X'taħseb, Brian? Illum rajna ħafna dejjat minn dawn l-istudenti li ġaluni nirrealizza kemm id-dinja qiegħda tinbidel. L-ewwel nett ftakru t-teknoloġija hija dawk l-affarijiet li aħna nużaw biex jagħmlulna ħajjitna aktar faċli u kalla jrid tkun aħjar. Ġifieri immaġinaw meta bnew postijiet bħal ħaġar qejmu l-imnajdra u l-ġgantija, dak kellhom jużaw xi tip ta' teknoloġija biex dak il-ġebel il-kbir immexxuh minn post tal-ieħor jibnuh ħaġa jew oħra. Nimxu aktar ħafna aktar hawnhekk. Meta kont jien student fil-klassi kien hemm Xejn naqra ixwies iktar insomma, Brian. ftit aktar sena jew tnejn. Iċċuċati din li x'kien tara il-klassi li kont jien. Għall-klassijiet tal-lum tara kambjament enormi. Hawnhekk naħseb laqqas inti ma tiftakar fl-iskola nużaw il-blackboard. Mela, li niftakru. Ok, mela il-blackboard niftakru. Intom leżgu. Il-studenti naqra inqas. Il-affarijiet bħal xejdulhom il-whiteboards daħlu aktar wara il-blackboards. L-interactives tiftakruhom il-klassijiet mingħajr interactives intom. Ġifieri araw kemm daħlu teknoloġija biex jgħinuna fil-klassi x'qed jgħinuna dal-affarijiet. Nitalmu iktar komdu. Nitalmu iktar komdu u nippruvaw insiru nafu aktar affarijiet. Kien minnhom tkellimna fuq karozzi jtiru. Hekk għall-karozzi, pereżempju, karozzi sa ċertu żmien laqqas kellhom safety belts. Mela. Il-karozzi llum timmaġina li biex niżel it-tieqa trid toqgħod iddawwar minn flok tafas buttuna u jinżlu jew l-steering. Jekk ma jkollokx ċertu tip ta' mekkaniżmu u ma jkunx power steering, ovvjament biex iddawwar l-steering ikun u tara dawn l-affarijiet li l-ħin kollu jinbidlu u jagħmlulna ħajjitna differenti. Importanti li t-teknoloġija li nużaw iżżomm il-kuntatt uman. Kien minnhom xi ħadd minnkom semma għax il-kompjuter mhux kapaċi juri imħabba. Aħna il-bnedmin għandna bżonn l-imħabba. Għandna bżonn meta morru nixtru kultant tieqaf titkellem ma' dak u ma' ieħor u ikollna dak li nsejħulu kuntatt uman. Importanti li nagħmlu x'nagħmlu aktar imxejna l-qudiem u nżommu l-idea tagħna x'għandna bżonn u fejn wasalna. Minnhom dit-teknoloġija twaslek għal problemi ġodda. Pereżempju, jekk ikollna id-driverless taxi li joħod minnkom qed tibżaw eċċetera. U jgħaddi one way. U jwaqfu ordin. Il-ċitazzjoni lil min irid jibata. Kif qalet Kristi għalhekk irrabjat x'm'għandix f'min twaħħal. U min ħajħallasha. Naraw dan l-affarijiet oħrajn. Id-dar, pereżempju, daħħalna ħafna teknoloġija. In-nanna tiegħi niftakar kull nhar ta' tnejn kienet taħsel il-ħwejjeġ. Imma l-washing machine tagħha ma kienx bħal tagħna tfajt il-ħwejjeġ u mbagħad ħriġthom tfajnihom fid-drajer. Il-washing machine kienet għadha l-antika u trid tonxor, trid toħroġhom minnaħa biex tispinja u dan l-affarijiet. Illum kieku għad għandna dik it-tip ta' teknoloġija jistgħu il-mamma u l-papa joħorġu tnejn jaħdmu. Ħajlaħqu l-affarijiet ix-xogħol li jagħmlu dawn ix-xogħlijiet nistgħu ngħixu mingħajr ċertu teknoloġija.
La. La. Ħanejxu differenti. Per eżempju, Meta tidrabija diffiċli tgħix diffiċli. Per eżempju, morna niklu. Ħaġa li veru d-dejjaqni tara, familja qed jieklu, koppja qed jieklu, kulħadd bil-mobile. Veru. Għalfejn ħriġna niklu jekk kulħadd laqqas nitkellmu ma' xulxin, jew nibatu l-messaġġi l xulxin. Allura t-teknoloġija rridu noqogħdu attenti kif nużawha. L-aħħar kumment kien minnhom semmejna l-AI. Il-fake, deep fakes u affarijiet bħal dawn. Bħalissa kien hemm ikun hawn ċertu nies li ma jarfux id-differenza bejn AI, filmat bl-AI u filmat ta' veru. U saru iktar tajbin, l-lum vera saret diffiċli t-identifika. U mbagħad kellna każijiet fejn persuni jużaw dawn l-affarijiet biex jisirqu l-flus lin-nies. U serqu ħafna u ħafna flus lil-nies ħafna drabi jkunu naqra aktar anzjani li ma kinux jafu li dan mhuwiex veru. U dawn l-affarijiet iridu noqogħdu attenti. U t-teknoloġija għandha kemm it-tajjeb kif ukoll il-ħażin. U rridu noqogħdu attenti li nużawha dejjem għal ġittana u bl-aħjar mod possibbli. Ekku. Fil-verità, naħseb jiena dan dejjem importanti il-bilanċ. L-estremitajiet ma tajbin għal ħadd. Kif qed ngħidu jekk tuża teknoloġija biex tħaffiflek il-ħajja, all right. Imma jekk tuża għal affarijiet li huma oltre minn hekk, ħafna oltre minn hekk, l-estrem huwa ħażin dejjem. Mhux veru? Ġifieri billi nagħmel video wkoll ma xi ma jimpurtax. Imma li tuża l-AI biex turi pereżempju wiċċek, għax dan ġieli qed jagħmlu video bil-wiċċ tal-persuna, eżempju kif qed inti tibatu lill-om il-nanna ta' dak li jkun, isma' ma għandi bżonn 100 euro please biex nixtri da. U di ovvjament qed tara wiċċek inti qed tgħidilha għaliha u tant saru jkunu tajbin li diffiċli biex tidentifika. Għaw skab li ċempel normali bil-mobile number u jkollok AI jkun hemm ir-riċett tiegħek, contact photo, bin-numru b'kollox tiegħek bil-information u jċemplu xi ħadd li għandhom bżonn il-flus. Mela. U għaw ħafna nissi jisu hekk jaqgħu għalija. Jaqgħu għalija u faċli, saret iktar faċli. Qabel kienet tkun naqra ovvja, imma llum saret vera faċli kif qed ngħidu issa tikkopja tarament il-wiċċ ta' dak li jkun. Kważi qastemmina, veru. Ġviridu noqdu attenti li jisu we don't get carried away, intom speċjalment illum li intom ħat esperjenzaw estremitajiet ġodda fejn tidħol teknoloġija, għax intom ovvjament għadkom żgħar so fadlilkom ħafna iktar żmien. Tidu dejjem toqgħodu b'mittajn illum, b'mittajn. Għax morna. Anka 700. Anka 700. Tant l-affarijiet jinbidlu li ovvjament il-ħin kollu naraw affarijiet differenti. Eżatt. Insomma, minn siġġu li jmexxik waħdek għal karozzi li jtiru, għal robots li jmorru l xogħol mid-dera wkoll, insomma. Hemm ċerti affarijiet iwa li huma tajbin u nixtieqhom li jsiru, ġifieri nħalli fidejkom issa ġenerazzjoni ġdida biex jekk alla jrid forsi jinnexxielkom dak fil-każ nittestjajjina tagħna li ħaġa, dowwer speċjalment data x-xogħol nittestjah dowwer. U anke karozza li ttir nittestjajjina wkoll. Tinkwetawx. Min kun il-guinea pig. Grazzi ħafna, grazzi li segwejtuna, grazzi u proset lilkom, jina ħantikom dawn il-kodba, dawn huma comic books, sewa. Di eżempju xi ħaġa oħra. Intom pereżempju tippreferu taqraw ktib fidejkom hekk jew fuq eżempju tablet jew xi Kindle jew hekk. Fidejna. Fidejkom għadhom iħobbu dik il-ħaġa, għax dik xi ħaġa naħseb lina diffiċli biex tirreplika u veru. So għandna dan il-comic book sabiħ vera ħelu vera sabiħ biex taqraħ ibbażat fuq studenti ġo skola. Dan huwa miktub minn pinġi minn Din Fenek li huwa għallim tal-istudji soċjali għalik dan. Thank you. Jieħdu. Għaxkum ħellu tiħares li. Dan għalik. U dawn għalikom, grazzi ħafna, grazzi l-Din Fenek ukoll u l-Fondazzjoni Satar tal-Pubblikazzjoni. Jina ħanħalikom hawnhekk, grazzi ħafna l-segwejtuna u narakom id-darba.